Malta dak kollu li Ntalbet għamlitu u għaddiet minnu fit-test tal-MoneyVal. Sostna dan il-Ministru għall-Finanzi Clyde Caruana waqt intervista fuq il-programm Xtra quddiem il-verdett mit-Task Force Tazzjoni Finanzjarja fit-23 ta' Ġunju, verdett li se jiddetermina jekk pajjiżna jitniżilx fil-lista l-griża jew le. Fil-fatt il-Ministru Clyde Caruana sostna li għalkemm l-ewwel indikazzjonijiet qed juru li hemm numru ta' pajjiżi li għal skopijiet politiċi jridu jagħmlu eżempju minn pajjiżna, xorta l-maġġoranza tal-pajjiżi tkellmu favur Malta u laqgħu b'mod pożittiv il-prestazzjoni ta' Malta fl-eżami tal-MoneyVal. Dan hekk kif bl-aħħar riżultat li kiseb pajjiżna, Malta hija waħda mill-uniċi pajjiżi Ewropej largely compliant ma' rekwiżiti kollha tal-MoneyVal. Waħda mar-raġunijiet tista' tkun dik illi Malta tintuża bħala eżempju għal pajjiżi oħra. Dawn għandhom pjanijiet differenti, jiġifieri l-pjanijiet tagħhom ikunu dawk illi ma jimxux ma' dak li qed tgħid il-maġġoranza tal-pajjiżi għaliex irridu ngħidu illi kien hemm maġġoranza sabiħa ta' pajjiżi li kienet qed titkellem favur Malta illi aħna għamilna biżżejjed xogħol li ħaqna ngħaddu. Il-Ministru Caruana reaġixxa wkoll għall-ittra li bagħat il-Kap tal-Oppożizzjoni Bernard Grech lill-FATF mimlija botti kontra l-awtoritajiet preżenti ta' pajjiżna. L-istess awtoritajiet li bl-azzjonijiet tagħhom għaddew lil Malta mit-test tal-MoneyVal. Fil-fatt il-Ministru Caruana ċenna l-aħħar paragrafu fl-ittra ta' Bernard Grech fejn saħansitra f'botta sottili indika lill-istess FATF li Malta għandha titpoġġa fil-lista l-griża. Nispera illi min kitiblu l-ittra mhuwiex daqshekk il-mod kif kitibha għax mhuwiex daqshekk familjari mal-proċess. U warajha m'hemmx xi ħsieb, xi muttiv ulterjuri li qed jipprova jagħti indikazzjoni lil ħadd ieħor ta' fejn għandu jmur għaliex. Qed nirreferi għall-aħħar paragrafu fejn fl-ittra jgħid u aħna lesti illi nsegwu dak kollu li tgħidulna taħt l-FATF. Dik b'mod indirett qed tgħid isma' itfgħu lil Malta fil-grey list u aħna dak li intom tordnawna mill-grey list inkunu qegħdin nagħmluh. Qabel qabad triqtu lejn il-Ġermanja, il-Ministru Caruana temm jgħid li jekk fadal biss ftit jiem sabiex tittieħed id-deċiżjoni dwar pajjiżna, il-Gvern se jibqa' jagħmel l-isforz kollu meħtieġ sabiex Malta tgħaddi mill-eżami tal-FATF kif hu ġust li jsir. Għad baqa' ftit tal-jiem oħra sabiex id-deċiżjoni aħħarija tittieħed. Jien min naħa tiegħi flimkien mal-kumplament tan-nies fiċ-ċivil kif ukoll Prim-Ministru ħankompli għaddejjin naħdmu sabiex nassiguraw illi Malta tgħaddi mill-eżami hekk kif ħaqqa tagħmel.